Il-President George Vella stqar li kien ta' pjaċir li rapprezenta l-pajizna fi ċeremonja tal-inkunazzjoni tal reka l-utlieta li saret is sibt din il-dikjerazzjoni mil-kap tal-Istat Malti waslet titwara li attenda a ċeremonja tal-inkunazzjoni fl imkien ma' s-signura Mirjam Vella li saret Westminster Abbey Flondra. Fl Il-President rimarka koll: dwar il-solennita Ta' din iċeremonia, l-organizzazzjoni u e wanka il-sigurta' li kienem fil-kapitali ta' Unit. U iċeremonia fija' nfissa' li l-meta' u għetjarja s-retta' minn ċeremonia religjuza, da' u għetit l l-għad biex jittih u dawl jittih l biex jmeċi ġifri xaħġa li Għal-din i ċeremonja k'n'en prezenti kongregazzjoni ta' aktar minn 2.200 persuna, fej kienu mistietna f'ostu ħrejn rappresentanti minn 223 pajzi inklus mal-mit kap ta' stat. Bixna' t'ekkum bat il-peċittijak u għedkun jgħetan t'iprezent għal-Malta u til-taqa mal-ħafna kapijiet ta' stat li kienaw, Ħafna minnum mill-Ewropa u barra mill-Ewropa, illi l kazzjoni illi ovjament għank ta' samx Fil-jum tal-ġimma, lejlit l-inkunazzjoni, il-President Vella attenda għall-avveniment mal-kapijiet tal-pajis tal-Commonwealth li saret f'Malborough House. F'Londra, il-President kellu koll ta' kortezija ma' xar membri tal-Forzi Armata Malta tal li fl-imkien ma' truppi il-pajis tal-Commonwealth kellom sem fil-parata li akkumpanjat l rekallu u reġina kamilla dan il-grup ta' 10 uffiċjali kien immesċim il-kaptan Dorothy Gauċi.